Ikomplu jikbru l-ilmenti tan-nies hekk kif l-Air Malta qed tkompli tesperjenza dewmien ta' sigħat twal fit-titjiriet. Sitwazzjoni li qed tiġri ta' kuljum fil-maġġoranza tat-titjiriet li topera din il-linja tal-ajru. Fost dawk li jilmentaw dwar dak li qed jiġri fl-Air Malta kien hemm l-MP Laburista Alfred Sant li permezz ta' post fuq Facebook qal li hi xi ħaġa tal-mistija li l-klijenti tal-Air Malta qed jiġu trattati b'dan il-mod. U qal li wieħed forsi jifhem li linja tal-ajru tesperjenza dewmien kawża ta' diversi sitwazzjonijiet, iżda tal-missija li l-Air Malta ma tafżax bid-dewmien qabel wieħed jilħaq jasal l-ajruport. Alfred Sant qal li l-linja tal-ajru tkun taf minn ferm qabel li se jkun hemm dewmien f'xi titjira jew oħra. U għalhekk l-amministrazzjoni għandha tafża lill-klijenti tagħha b'dan it-tibdil eżatt mal-mument li jkollha l-informazzjoni minflok tħalli lin-nies jaslu l-ajruport. Dan apparti il-fatt li d-dewmien mhux qed ikun ta' nofsija jew sija kollox, iżda mill-inqas qed ikun ta' 3 jew 4 sigħat u f'xi każi saħansitra aktar. Lura fawissu li għadda l-Ministru Clyde Caruana kien qal li skontu ma hemm xejn ħażin fl-operat tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Malta, what went wrong? Nothing. Madankollu, fl-aħħar jiem ġie sfelat li l-Linja Nazzjonali tal-Ajru tal-Air Malta mistennija tagħlaq il-bibien tagħha sal-aħħar ta' din is-sena u minflokha tieħu post ta' kumpanija ġdida li se tkun iżgħar fid-daqs kummerċjalment vijabbli. Fatt li xhur ilu kien ġie żvelat minn dan l-istazzjon u li qatt ma ġie miċħud min-naħa tal-Gvern.